Evacuation Drill. Istruzzjonijiet għall-istudenti. Meta jinstema l-alarm, l-istudenti għandhom iħallu kollox fejn hu, jagħlqu t-twieqi kollha tal-klassi, jitfgħu kull apparat tal-elettriku, joħorġu mill-klassi bl-ambuttar, jinġabru wara xulxin. L-aħħar studenta li toħroġ mill-klassi trid tagħlaq il-bieb warajha. L-istudenti għandhom jimxu fil-kwiet, bla ġiri, f'ringiela waħda. Jimxu wara l-għalliema tagħhom sal-assembly point. Jekk xi studenta tinqabad weħida meta ddoqq l-alarm għandha issib l-eqreb ħruġ, tmur l-assembly point. Meta tasal, trid tinforma lill-għalliema li reġgħet ingħaqdet mal-klassi. Importanti. Kun għaf il-ħoss tal-alarm. Tgħallem il-pjan ta' evakwazzjoni. Tgħallem fejn hu l-assembly point tiegħek. Assembly points. Block 1. Assembly point ta' Block 1, Sports Area. Block 2, Block 4. Assembly point ta' Blocks 2 u 4, Sports Area. Block 3. Assembly point ta' Block 3, triq luqa briffa faċċata ta' Gate 1.